Is-summit tal-5+5 li sar f'Malta fil-ġranet li għaddew kien suċċess kbir. Apparti li kien it-tieni wieħed fuq livell ta' kapijiet ta' statu gvern sa mit-twaqqif tal-Forum f'Ruma fl-1990 sar ukoll f'mument importanti għar-reġjun tal-Mediterran. Il-5+5 huwa magħmul minn pajjiżi tal-Afrika ta' fuq li wħud minnhom għaddew minn rebbija arbija u pajjiżi minn nofsinhar tal-Ewropa li fosthom hemm dawk li jinsabu f'diffikultà ekonomika għal kuntrarju ta' Malta. Għalhekk is-summit kiseb importanza doppja. Hekk sostna ma' dan l-istazzjon il-Viċi Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Tonio Borg fl-ewwel reazzjoni tiegħu ma' dan l-istazzjon. Dan kien l-ewwel summit illi għalhekk summit storiku wara r-Rivoluzzjoni Arbija, wara l-rebbija Arbija. Ġifieri naħseb jiena anke l-mument ġie tajjeb. U anke l-mument għall-Ewropej, ma ninsewx fl-Ewropa hemm kriżi tal-Ewro. U fil-fatt f'Malta stess, fit-tarf tal-5+5, il-Prim Ministru presjeda laqgħa ta' dawk il-pajjiżi tal-Ewro. U kollha kellhom kummenti pożittivi u qalu aħna ġejna Malta minħabba l-politika għalija tagħkom ukoll Ewropea u fl-istess Mediterranja. Sa dan it-tant il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ fl-istqarrija faħħar is-summit tal-5+5 għaliex il-konklużjonijiet tiegħu miġburin f'dik li se tibqa' magħrufa bħala l-Malta Declaration ġew imsawra madwar iż-żgħażagħ u l-10 pajjiżi membri unanimament qablu li jpoġġu liż-żgħażagħ fiċ-ċentru tal-politika. Il-Kunsill itenni li ż-żgħażagħ huma l-futur ta' dawn il-pajjiżi Euro-Mediterranji. Il-KNZ tisostni li l-5+5 huwa l-aħjar forum biex tinstema' bl-aħjar mod il-vuċi taż-żgħażagħ fir-reġjun tal-Mediterran u fil-waqt li ħeġġeġ biex il-pajjiżi membri jkomplu jsaħħu l-kunsilli taż-żgħażagħ rispettivi tagħhom ippropona li jsir summit taż-żgħażagħ tal-5+5.